Huwa ċar li Bernard Grech m'għandux pjan għal futur tal-pajjiż. Iddikjara dan missier is-sieħba ta' Adrian Delija Emmanuel J. Gallia f'artiklu ta' opinjoni fuq il-Malta Independent on Sunday. Fit-titlu Gallia sostna li tmexxija ta' Grech hija sfida għal kredibilità tal-partit. In-nuqqas ta' viżjoni ta' tmexxija kif ukoll ta' maniġjar effettiv tal-partit qajjem domandi fuq kemm Grech huwa tajjeb biex jibqa' kap. Fl-opinjoni tiegħu, l-opinjonista Awċi meqjus li qrib ħafna tad-deputat Elix Borg ikkritika bil-kbir proposta fid-diskors ta' Bernard Grech li jkun hemm pont ieħor f'Għawdex dan wara li fir-risposta għal budget ta' Bernard Grech naqset il-kredibilità tal-partit biex ikun alternattiv għall gvern huwa ikkritika bil-kbir l-analiżi ħażina li kien fih id-diskors ta' Grech fejn semma bħal eżempju li dan interpreta ħażin statistiċi uffiċjali waqt li kien mimli bi ħsibijiet antikwati u bombastiċi. Jidher ċarawn attakk fuq l-istrateġista il-ġdid li qabbad Bernard Grech, George Vital Zammit, li mill-lider qed iddejjaq lil bosta fl-istamperija bl-arroganza li qed juri. Missier is-sieħba ta' Adrian Delija tkellem fuq l-immaniġġjar ħażin tal-finanzi tal-Partit Nazzjonalista tant li attakka il-fatt li taħt Grech ma ġew sottomessi il-kontijiet finanzjarji lill-Kummissjoni Elettorali. Fakkar kif taħt Adrian Delija dan kien isir b'mod regolari. F'attakk ċar fuq il-Blue Heroes, Gallia jgħid li hemm double standard fuq kif ġie trattat Dr. Delija meta kien affaċċjat minn trust ratings baxxi u kif qed jiġi ttrattat Bernard Grech li qed jikseb ratings anka aktar baxxi. Gallia jgħid li biex il-Partit Nazzjonalista ikun kredibbli l-ewwel irid jirranġa daru stess. Fl-aħħar nett, Gallia jgħid li l-Partit Nazzjonalista ma jistax jibqa' sejjer kif inhu għax se jispiċċa irrilevanti. B'hekk sejjaħ għal kap ġdid li jispira konfidenza li għandu viżjoni u li jista' imexxi l-affarijiet interni tal-partit. Sorsi fid-Dar Ċentrali sostnew li dan l-artiklu huwa tkomplija ta' manuvri minħata tal-fazzjoni ta' Adrian Delija biex iż-żimel tagħha Elix Borg jikkontesta lil Bernard Grech dan wara id-domandi kbar li saru fih dan il-partit minn kien lillikja il-pre-budget document.